Id-Deputat Nazzjonalista David Take li huwa l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali qal li huwa ma jaqbilx mal-kaċċa fir-rebbija. Dan intqal meta kien mistoqsi ċaru tont mill-ġurnalistu preżentatur dwar il-pożizzjoni tiegħu dwar il-kaċċa u kienet jiddibatti mal-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia. X'pożizzjoni għandek dwar il-kaċċa fir-rebbija? Il-Gvern għandu pożizzjoni. Jiena votajt kontra. Meta kienet jitkellem dwar il-ftehim iffirmat mill-FKMK dwar l-art tal-miżib li ilu fis-seħħ mill-1986, David Take qal li ma jaqbilx miegħu. Dan meta dan il-ftehim kien anke fis-seħħ taħt gvernijiet nazzjonalista. Jiena ma naqbilx illi ftehim għandu jsir minn wara dar in-nies u jiġi ppreżentat bħala feta kompli, bħala xi ħaġa lesta, u ma naqbilx illi art pubblika għandha tingħalaq lill-pubbliku lill-familji Maltin. Sejn neħħieħ mela, ikun Ministru. Sejn neħħi l-agreement bejn l-FKNK u l-Lands Authority. Li qed ngħid jien ċar ħafna x'forsi l-Ministru ma fehmx. Illi art pubblika tiqpa' tal-pubbliku, miftuħa għall-pubbliku. Inneħħu ngħiduha. Il-PN inneħħi l-agreement bejn l-FKNK u l-Lands Authority. Ċertament jerġa' ħares leħ mela. David Take qal kif kull kunsill lokali għandu jkollu veto sabiex jiddeċiedi fuq żvilupp. B'dan il-mod ma' 68 kunsill jista' jwaqqaf kollox. Jumejn ilu fil-Parlament jiena semmejt punt wieħed żgħir. Għaliex il-kunsilli lokali m'għandhomx ikollhom id-dritt ta' veto li jiġifieri jgħidu le u d-deċiżjoni tagħhom tkun torbot. Waqt dan il-programm, David Take beda jgħid kif Gvern Laburista għandu diversi nuqqasijiet f'dan is-settur bil-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia wieġeb hekk. Li dan il-Gvern kien l-ewwel Gvern illi fl-2014 għamel policy għall-ewwel darba għaż-żoni rurali li bħalissa qed nirrevedu aħna fl-2020 irrevedejna dik il-policy biex intejbu fuqha. Għax tajjeb ngħidu illi il-pajjiż qabel 2013 ma kellux xhur il-policy ta'. Il-pajjiż qabel 2013 ma kellux fuel stations policy ta'. Il-pajjiż qabel 2013 ma kellux policy fuq l-oli, imma qabel inti kont stajt tolli. Kont tista' tibni fil-qasam fil-żoni rurali. Skont tagħmel petrol station, skont finint. Meta Take kien mistoqsi dwar x'jaħseb li hemm kelliema differenti fl-ambjent u fl-ippjanar fil-Partit Nazzjonalista huwa waħħal flex cap nazzjonalista Adrian Delija. Jiena nemmen ukoll illi jekk ikollok spokesperson illi jkun qiegħed jixxarja Ministru partikolari u allura d-Dekasteru kollu ix-xogħol ikun iktar faċli. Però kienet deċiżjoni li kienet saret li ttieħdet mill-kap tal-Oppożizzjoni.